L-istudenti universitarji minnawnu ftit ta' żmien ieħor jaf ikunu qed igawdu minn faċilitajiet sportivi ġodda tal-aqwa kwalità. Dan wara l-Università ta' Malta issottomettiet applikazzjoni mal-Awtorità tal-Ippjanar biex il-ground tal-futbol tal-Università li jinsab fi-stat ħażin jiddawwar f'wieħed modern full size b'ħaxix artifiċjali u b'stands fejn joqogħdu l-ispettaturi. Il-proġett propost se jinkludi track full size flimkien ma' faċilitajiet oħra interni biex ikunu jistgħu jiġu prattikati tipi differenti ta' sports. One Use jinsab informat li l-faċilitajiet se jservu tajjeb biex l-sport f'pajjiżna jola fil-livell e kif permezz ta' qatt ta' laboratorji u klassijiet li se jittellgħu l-atleti Maltin jiġu trattati b'mod ferm iktar professjonali. Fl-istess waqt, it-trakka tal-ġiri se tkun it-tieni waħda f'pajjiżna bi tmien karreġjati u allura tkun tista' sservi tajjeb meta fis-sena 2023 pajjiżna jospita l-lob tal-pajjiżi iż-żgħar. Fl-applikazzjoni tagħha, l-Università ta' Malta qalet li l-faċilitajiet preżenti jinsabu fi bżonn kbir ta' tiswija waqt li qed jinħass il-bżonn ta' post ta' rekreazzjoni sportiva l-istaff, l-istudenti u r-residenti tal-madwar. Intant, is-sindku tal-gżira Konrad Borċmanxe, fil-waqt li faħħar il-proġett fl-istess laqgħa tal-Awtorità tal-Ippjanar appella biex fost dawn il-faċilitajiet isir ukoll parkeġġ kbir. Fi kliem is-sindku dan biex jiġu akkomodati kemm l-istudenti tal-Università kif ukoll ir-residenti tal-gżira li kull ma jmur qed jonqsilhom il-post fejn jipparkjaw. Ħassejt li kelli nqajjem dan il-punt waqt il-planning board il-bieraħ biex jiġi inkorporat parkeġġ taħt il-ground. Kien ikun ħasra li qed nagħmlu proġett kbir bħal dak meta għandna spazju kbir fejn jista' nsolvu din il-problema, kien ikun ħasra li kieku ma jsirx. Fil-fatt din it-talba ntlaqat mill-bord tal-Ippjanar u l-Università ta' Malta issa qed tikkunsidra bidliet fil-pjan tagħha biex dan il-parkeġġ ikun miżjud biex jerġa' jgħaddi għall-iskrutinju finali tal-Awtorità tal-Ippjanar.